Is-suċessi li qed niksbu u li għad iridu jinkisbu huma frott l-impenn ta' kull wieħed u waħda minnkom. Sosna dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech f'diskors illi wassal waqt attività soċjali organizzata fid-Dar ċentrali tal-Partit Nazzjonalista bħala parti mill-Festi tal-Milied. Bernard Grech irringrazzja lil daw kollha illi ġimgħa wara oħra u xahar wara ieħor jagħtu appoġġ kontinwu li tmexxija u lil ħaddiema tal-Partit Nazzjonalista u tal-Midja tiegħu. Filwaqt illi insista illi qudiemna għandna sentejn ta' ħidma kruċjali. Ħidma li se tkun qed wassalna l-elezzjoni ġenerali u li tiġi meta tiġi inkluż grazzi għall-appoġġ tal-volontieri, il-Partit Nazzjonalista se jkun lest għaliha. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista saħaq li huwa dmir tagħna li nofru soluzzjonijiet, nofru l-ħeġġa u mhux il-qtieħ il-qalb, id-dawl u mhux id-dlam, il-proposti bil-fatti u mhux kliem u wedit fl-arja. Huwa għalhekk li għaddej proċess importanti mmexxi minn George Vital Zammit sabiex jitfassal programm elettorali b'saħħtu. Bernard Grech sostna li l-Partit Nazzjonalista verament huwa l-gvern alternattiv u li dan il-poplu qed jirrealizzah. Tant illi fil-maratona ġbir ta' fondi tal-ħadd inġabru 70,000 euro aktar mill-maratona tas-sena preċedenti b'numru ta' persuni illi ċemplu u daw id-donazzjonijiet tagħhom saħħu illi huma ġejjin minn familja laburista. Iżda din id-darba se jkunu qed jagħtu l-appoġġ lill-Partit Nazzjonalista. Matul din is-sena wkoll kien sinifikanti l-fatt li komplow jiżdiedu l-udjenzi ta' Net Television u Net FM. Dan apparti ir-riżultat importanti li nkiseb l-elezzjonijiet tal-MEPs u tal-Kunsilli Lokali.